Wara li fl-aħħar ġimgħat il-Gvern nieda d-dokument ta' qabel il-budget u l-korpi kostitwiti reaġixxew bexieren jekk mhux mijiet ta' proposti, tul il-jum ta' Tnejn saret laqgħa ta' kważi ġurnata fejn dan kollu kien diskuss. Dan fl-istruttura tal-Kunsill Malti għall-Iżvilupp Ekonomiku u Soċjali biċ-Chairperson John Bencini jispjega li ftit ġimgħat qabel ikun preżentat il-budget laqgħa bħal din tkun meqjusa bħala waħda importanti ħafna. Dina meta il-Gvern ħabbar dak li ngħidulu il-pre-budget document, id-dokument ta' qabel il-budget, mill-ewwel issir laqgħa ta' social partners biex jiddiskutuh kif fil-fatt ġara. Mid-diskussjoni tal-pre-budget document sal-lum il-social partners kollha jibgħatu il-proposti tagħhom lill-MCESD biex imbagħad inwassluhom għand il-Gvern. Il-Ministru għad-Dialogu Soċjali Helena Dalli u l-Ministru għall-Finanzi Edward Scicluna semgħu dak li kellhom xi jgħidu l-imsieħba soċjali. Bil-Ministru Dalli tagħti wkoll aħbar tajba. Dik li fil-Kabinett kien hemm qbil dwar liġi li se twessa' aktar dialogu soċjali fost laqdiet mhux governattivi. Hija saħħet kif dan il-Gvern irid isaħħaħ dan il-Kunsill billi jiġu involuti aktar nies fuq din il-mejda ta' konsultazzjoni. Fil-fatt huwa mifhum li fix-xhur li ġejjin se jiżdiedu livelli oħra ta' diskussjoni fejn għaqdiet mhux governattivi jistgħu jidħlu fid-dibattiti soċjali u ekonomiċi fi stadji aktar bikrin. Bidla oħra dik li biex il-Kunsill jaqdi l-funzjonijiet tiegħu aħjar se jiġu appuntati esperti speċifiċi skont is-suġġett diskuss. Il-kummenti ta' introduzzjoni tal-Ministru għall-Finanzi Edward Scicluna iffukaw fuq l-isfond politiku u ekonomiku li ħanajxu fih is-sena d-dieħla. Qal li ma nistgħux ninjoraw l-elezzjonijiet li se jsiru fi Franza u l-Ġermanja fil-waqt li jrid jiġi indirizzat bis-serjetà is-suġġett kumpless ta' Brexit li se jkollu effett li wieħed irid jara sa fejn se jasal. U appella lill-laqdiet preżenti biex jirrikonoxxu li r-reġim ta' taxxa f'pajjiżna jaffettwa l-ekonomija kollha. B'hekk iridu jkunu responsabbli dejjem b'dak li jgħidu u jagħmlu.